Fil-qalba tal-politika agrikola tal-Partit Nazzjonalista hemm programm ta' appoġġ lil bdiewa u r-raħala li jirrikonoxxi l-impenn tagħhom u l-kontribut imprezzabbli li jagħtu lejn l-ekoloġija u l-ikel bnien f'pajjiżna. Irridu wkoll niggarantixxu nserħu ras il-poplu Malti kemm jista' jkun li jkollna s-sigurtà tal-ikel u din hija dan huwa valur li għalina huwa importanti ħafna fil-waqt illi bla dubju nibqgħu nemmnu fuq is-suq ħieles, nibqgħu nemmnu fuq l-importazzjoni però jrid ikollna wkoll ċertu garanzija tas-suq lokali u tal-ikel lokali bnin u frisk. Il-ġimgħa filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għamel żjara f'Razzett fl-Imġar fejn hemmhekk kellu l-opportunità jitkellem ma' numru ta' bdiewa u raħala li fost oħrajn semmew it-tħassib tagħhom għal fatt il-prezz tal-ġwies hija dejjem jora. Se nkunu qegħdin nagħtu sussidju biex ikun jistgħu jilqgħu għall-impatt fuq l-għoli tal-ħajja, l-għoli tal-prezzijiet illi qed jeffettwa ħafna il-prezz tal-ġwies u allura qed jeffettwa wkoll il-prodott u jfisser ukoll illi mhux biss għandhom piżijiet aktar il-bdiewa tagħna r-raħħala tagħna m'għandhom piżijiet akbar il-konsumaturi li qegħdin jixtru dan il-prodott. Huwa saħaq fuq l-importanza li jkun hemm dialogu bejn il-partijiet kollha involuti. Rridu nagħmlu kunsill agroindustrijali li fih kull min huwa involut jitjersaq biex jiddiskuti kif dejjem jista' jtejjeb il-qagħda ta' kull min jipproduċi f'dan il-pajjiż l-ikel bnin u frisk. Bernard Grech qal li f'pajjiżna hemm bżonn li jkollna pitkalija, pixkerija u biċċerija li jkunu effiċjenti bl-aħjar sistemi innovattivi fejn il-prodott ikun jista' jinbih bl-aħjar valur. L-ewwel 10,000 euro profitti tagħhom ma jħallsu xejn taxxa fuqu. Dan ifisser li nkunu qegħdin inkomplu ngħinuhom aktar u nurruhom li rridu ninċentivaw l-ħidma tagħhom. Gvern ġdid nazzjonalista se jaħdem sabiex ir-raba tal-gvern ma jibqax jitpoġġa fis-suq bi prezz kummerċjali sabiex il-bdiewa żgħażagħ ikunu jistgħu joffru l-offerta tagħhom fuq kriterji stabbiliti. Irridu ngħinu wkoll fejn jidħol l-ilma li għandhom bżonn il-bdiewa u allura hemmhekk qegħdin innaħħu l-ispejjeż tar-renta tal-meters tal-ilma. Il-Partit Nazzjonalista qed il-prodott Malti jkun iktar kompetittiv, ikun hemm diversifikazzjoni lejn bidja organika, isir użu iktar strateġiku ta' fondi Ewropej, ikun hemm one-stop shop għas-servizzi li jużaw, ikun simplifikat il-proċess ta' trasferiment tal-qbiela, jingħataw vouchers bħala kumpens għall-ispiża tad-diesel u jkun faċilitat it-trasport tat-tabija.